Issa kien hemm preżenti dak il-ħin stess xi wħud li jinformawh, ġifieri jinformaw lil Ġesu dwar il-Galilin. Galilin huma nies mill-Galilea illi Pilatu kien ħallat demmhom mas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu wieġeb billi qalilhom tissupponu illi dawn il-Galilin kienu midinbinar mill-Galilin l-oħra kollha għax batew b'dan il-mod? Le ngħidilkom. Iżda jekk ma tintmux, se tintilfu bħalhom ilkoll. Jew dawk it-18 li fuqhom waq it-torri f'Silwam u qatilhom. Tissupponu li huma kienu ħatjin aktar minn nies kollha li jagħmlu f'Ġerusalemm? Le ngħidilkom. Iżda jekk ma tindmux, se tintilfu l-istess mod ilkoll. Mela, nerġgħu naqraw il-passaġġ biex jidħol iktar f'moħħna. Issa kien hemm preżenti dak il-ħin stess xi wħud li jinformawh dwar il-Galilin li Pilatu kien ħallat demmhom mas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu wieġeb billi qalilhom tissupponu li dawn il-Galilin kienu midinbinar mill-Galilin l-oħra kollha għax batew b'dan il-mod? Le ngħidilkom, iżda jekk ma tindmux, se tintilfu bħalhom ilkoll. Jew dawk it-18 li fuqhom waqa' t-torri f'Silwam u qatilhom, tissupponi li huma kienu ħatjin aktar minn nies kollha li jagħmlu f'Ġerusalemm? Le ngħidilkom, iżda jekk ma tindmux, se tintilfu bl-istess mod ilkoll. Fl-aħbarijiet ta' spiss nisemgħu fuq aċċidenti, disgrazzi, aċċidenti ta' traffiku, violenza domestika, kultant anke ikunu fatali. Nisimgħu aħbarijiet koroħ ta' kriminali. Nisimgħu b'katastrofi naturali ngħidulhom bħal arar u nar li jaħraq u jeqret id-djar u jeqret il-ħajjiet. Arar, terremoti wkoll. Xi wħud minn dawn it-traċedji huma riżultat tal-bniedem, kemm jekk forsi minħabba traskuraġni tal-bniedem jew inkella minħabba l-krudeltà u l-ħażen tiegħu. Oħrajn huma disgrazzi naturali li jiġru mingħajr ma għandna kontroll fuqhom. Ixru l-ħajja ta' nies illi filgħodu għamu għal ġurnata oħra bħas-soltu, il-ħajja ta' dawn in-nies tinħasad u tintemm ħesrem. Darba minnhom waqt li Ġesu kien miexi mad-dixxipli tiegħu, ġew fuq xi luċ nies u qalulu din l-istorja li għadna kemm rajna. Milli jidher kien hemm dawn il-lut li kienu qegħdin fit-tempju joffru s-sagrifiċċji tagħhom lill-Alla. U waqt li qegħdin jagħtu qima lill-Alla b'dan il-mod, ġew soldati mibgħutin minn Pilatu, l-Gvernatur Ruman, u hekk kiesaħ u bieret dan għamel massakru minnhom. U d-demm tagħhom tħallat mad-demm tal-istess annimali li huma kienu qegħdin joffru lill-Alla. Disakrazzjoni, massakru. Għaliex wieħed isaqsi ġew jgħidulu li Ġesu din l-istorja? Luqa jagħtina ħjier jgħidilna li f'dak il-ħin stess, ġifieri, meta Ġesu kien għadu kien qed jitkellem u jgħallimhom u kien qiegħed jgħallimhom illi jekk inti għandek xi tajt mal-għadu tiegħek, aħjar tirranġa miegħu fit-triq qabel jieħdok għand il-maġistrati u l-maġistrat imbagħad jispiċċa jarrestak u tispiċċa l-ħabs u tispiċċa f'sitwazzjoni għar. Fi kliem ieħor, l-applikazzjoni spiritwali, inti bħala midneb aħjar tirranġa malla issa xi mument li mbagħad ikun tard wisq. U nimmaġina jena li dawn in-nies qalulu b'din l-istorja dwar dawn il-Galilin illi ħajjithom spiċċat b'mod daqshekk traġiku illi donhom kienu qegħdin jgħidulu isma' sewwa qed tajt dawk il-Galilin illi inqatlu minn Pilatu bil-fors li kienu nies mill-ar la darba ġralhom li ġralhom. Infatti Ġesu ilissen il-preġudizzju tagħhom u jistaqsihom
jgħidulhom tissupponu illi dawn il-Galilin kienu midinbin għar mill-Galilin l-oħra għax batew b'dan il-mod. Għalhekk mietu ġifieri għax kienu għar mill-oħrajn, għax kienu nies verament mill-għar. Infatti jagħtihom eżempju ieħor ta' ġrajja ta' traċedja li kienet seħħet fi żmienhom. Kien hemm dan it-torri qed jinbena f'Silwa li kienet f'Ġerusalemm stess u ġara aċċident waqa' dan it-torri u f'din il-katastrofi spiċċaw mietu numru ta' nies. Minister żball xi 17 nikkonferma 18 illi mietu f'dik it-traċedja. U bad reġa' jagħmel l-istess mistoqsija, jgħidulhom intom tissupponu illi dawk it-18 illi fuqhom waqa' torri f'Silwa waqatilhom tissupponu li huma kienu ħatin aktar minn nies l-oħra kollha ta' Ġerusalemm. Għalhekk ġralhom li ġralhom, għalhekk spiċċaw mietu b'dak il-mod għax kienu nies mill-għar meta komparati mal-kompatriotti l-oħra fil-belt ta' Ġerusalemm. Iż-żewġ ġrajiet naturalment jixbħu lil xulxin, huma żewġ traċedji fit-tnejn mietu n-nies, imma naħseb li hemm differenza importanti. Tal-ewwel ta' Pilatu tinvolvi l-inġustizzja u l-krudeltà tal-bniedem. Dawn qegħdin hemm għall-affari tagħhom jiġu s-soldati u jimmassakrawhom. Fil-waqt li t-tieni wieħed jidher li kien inċident sfortunat. Affarijiet li jiġu fil-kostruzzjoni kultant anke jekk tieħu il-prekawzjonijiet kollha jaf li jiġri xi ħaġa u jisfronda kollox u msiken dawk in-nies li jkunu fil-viċinanzi. U x'inhu fiż-żewġ każijiet l-aħwa, dawk involuti kienu nies ordinarji bħali u bħalek. Dawn kienu għaddejjin bil-ħajja normali, l-ewwel grupp kienu qegħdin jagħtu qima reliġjuża, tieni grupp kienu qegħdin fuq il-lan tax-xogħol biex jaqalaw il-ħobżna tagħhom ta' kuljum u ħajjithom intemmet hekk ħesrem ħabta u sabta. Kieku inti x'kont wieġeb lil Ġesu meta saqsa jekk kienu xħati aktar minn l-oħrajn għalhekk ġralhom li ġralhom, kieku inti x'kont wieġeb? Forsi tajt fil-każ ta' Pilatu dik kienet inġustizzja u krudeltà. U naqbel miegħek hekk kienet inġustizzja u krudeltà. Imma rridu anke bħala nsara napprezzaw li dik mhix risposta sħiħa. Alla kif jidħol fl-istorja ma rridix ninsew li Alla huwa sovran fuq dak li jiġri laqas għasfur tal-bejt ma jaqa' mill-art ħassu wara. Ġifieri Alla qiegħed fil-kontroll ta' kollox. Alla kif jidħol f'din l-istorja? Forsi jekk Pilatu kien inġust magħhom, Alla wkoll kien inġust ma' dawn in-nies illi permetta li jmutu b'dak il-mod disgrazzjuż. Tgħid li tieni wieħed kien aċċident sfortunat affarijiet li jiġru. Naqbel miegħek hekk jidher li kien. Imma għal darb'oħra qegħdin ninjoraw il-kontroll provvidenzjali ta' Alla fuq kull ma jiġri, tajjeb u ħażin. Alla ma kienx ried meta seħħet dik id-disgrazzja. Alla kif jiċċentra f'din l-istorja? Jew forsi twieġeb, kemm kifra l-ħajja. Kemm mhix fair. Dawk imsieken kienu nies twajba. Ma kienx ħaqhom li jiġrilhom dak li ġralhom. Risposta bħal din għalkemm naħseb hija l-aktar waħda popolari kemm fuq fomna u kemm fuq in-nies ta' barra, il-ħajja mhix fair, għal darb'oħra qed tinjora lil Alla mill-istorja. Jekk mhux forsi wkoll qed timplika fin illi Alla kien inġust ma' dawn in-nies. Għax meta tgħid il-ħajja mhix fair, il-ħajja x'inhi? Il-ħajja mhix persuna. Dak li qiegħed fil-kontroll ta' kull ma jiġri huwa Alla. Forsi qed tgħid li Alla ma kienx fair magħhom li ħażdilhom ħajjithom. Hekk ħesrem. Jew risposta oħra forsi tkun tixbaħ lil dawn tal-Lut illi ġew jgħidulu l-istorja
bil-fors li kienu nies mill-ar, hekk kien ħaqhom la darba ġralhom hekk. U dan il-ħsieb li kien fil-ħsieb tal-Lut huwa il-ħaġa li Kristu jirrispondi għalija. U jgħid, le, ma mitux għax kienu iktar ħżiena. Ejja inneħuha darba għal dejjem minn moħħna din l-idea li jekk inti bniedem tajjeb f'din id-dinja ħejġi kollox sew. Jew jekk inti bniedem ħażin f'din id-dinja ħajġi kollox ħażin. Fil-verità, fid-dinja sikwit li l-ħżiena jifjorixxu fil-waqt li l-ġusti jisofru u jisofru bl-ikraħ. Ħafna midinbin li ma jafux balla u ma jridux jafu balla, igawdu ħajja twila, jiċċaċraw, jiffangaw fil-ġid u jgħaddu ħajjithom jisfnu bil-ferħ sakemm jaslu l-infern. Fil-waqt li nies ġusti li tassew jibżgħu minn Alla jgħaddu ħajja miżera u mart ħalli kieku jitkaxkru mal-art u jaslu l-ġenna imċerċra u feruti. Din hi r-realtà li ngħixu. Il-Wealth, Health, Prosperity Gospel huwa ovvjament finta. Imma Ġesu ma jaqafxaw. Ġesu fil-waqt li jgħidilhom le, il-preġudizzju tagħkom li dawk mietu għax kienu nies aktar ħżiena minn sħabhom, Ġesu jaġġel biex jagħmel applikazzjoni. Ġifieri biex minn dak li qed jgħid jibbenefikaw l-istess nies li kienu qegħdin ikellmuh. Li lemm il-kurzità dwar l-inċident li ġara u din narawh meta jiġri xi ħaġa u minn fejn kienu dawn l-aħbarijiet u tisma' fuq Facebook u tara ma kemm kienu fejn ġra, dak hija kurzità. Okay. Imma issa x'lezzjoni se titgħallem għalik innifsek minn dak li ġara? U Ġesu jwieġeb il-mistoqsija tiegħu stess u jgħid le ngħidilkom. Iżda jekk ma tindmux se tintilfu bl-istess mod il-koll. Le ngħidilkom iżda jekk ma tindmux se tintilfu bl-istess mod il-koll. In-nies kollha. X'għandu f'moħħu Ġesu meta qed jitkellem fuq it-telfien? Sempliċement il-mewt fiżika żgur imma żgur li iktar minn hekk ukoll. Tgħidli kif taf? Għaliex dawk li jindmu imutu wkoll. Fit-tagħlim tiegħu Ġesu dan il-kunċett ta' telfien kien ifisser iktar u għar mill-mewt tal-ġisem. Darba minnhom qalilhom tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem, iżda ma jistgħux joqtlu r-ruħ. Ibżaw aktarx minn dak minn Alla li jista' jaqret kemm ir-ruħ kif ukoll il-ġisem fl-infern. Il-kelma jaqret hija l-istess kelma għal telfien. Li tmut hija xi ħaġa kera, li tintilef fl-infern hija tal-waħx. U fuq hekk qed iwissina Ġesu. Tinnotaw li Ġesu jgħid li dan id-destin jixraq lill-bnedmin kollha, tintilfu il-koll jgħid. Il-koll kemm intom. Xi wħud huma aktar midinba minn oħrajn, imma l-koll tintilfu. Hija xi ħaġa tal-biża'. Se tintilfu bl-istess mod il-koll. Aw madwar 7 biljun ruħ fid-dinja. U Ġesu jgħid fuq dawn is-7 biljun ruħ li qatt jintilfu il-koll b'eċċezzjoni. L-eċċezzjoni hija din. Jekk ma tindmux.
jekk tibqgħu sejrin kif intom, jekk ma tiqfux, jekk ma ddurux lejja. Jekk ma tindmux se tintilfu l-koll. Allura dawk li jindmu lil dawn Ġesu jagħtihom tama ta' ħelsien u li ma jkunx imisshom l-istess destin bħalma imisshom il-bqija tal-umanità. Però notaw li l-umanità kollha f'moħħ Ġesu ħaqqa li tintilef. Imma Alla fil-ħnina tiegħu lil xi wħud jeħlishom minn dak id-destin. U l-mistoqsija li rridu nagħmlu hija din. Għaliex il-koll, ċoħe jien ukoll, u inti li qed tismani, int ukoll ħaqek it-telfien, ħaqek l-infern. Għaliex? Ġesu fir-risposta tiegħu ma weġibx li huma kienu blaħtija, li huma ma kienux midinbin, imma jgħid ma kienux midinbin għar. Imma midinbin kienu. U l-oħrajn ma kienux ħatjin aktar, imma ħatjin kienu. Fi kliem ieħor, in-nies kollha huma midinbin u ħatjin quddiem Alla. Tajli min iktar u min inqas, fatt. Ma l-koll huma ħatjin. Il-koll huma midinbin. Intu jien inkluż. Għalhekk ħaqna li nintilfu. U jekk ma jiġrix xi ħaġa, nintilfu fil-verità u nispiċċaw l-infern. Niċċaraw il-mistoqsija li qegħdin nagħmlu. L-inċident li ġara fil-każ ta' Pilatu nistgħu nħarsu lejh fuq żewġ aspetti, żewġ naħat. L-ewwel ejja ngħidu fuq livell orizzontali, ġifieri fir-relazzjoni tagħna bħala bnedmin. Ejja nassumu li dawn in-nies kienu nies innoċenti li kienu hemmhekk qegħdin iqimu u li Pilatu għal xi raġuni skont il-krudeltà ta' qalbu dan bagħat is-soldati biex jimmassakrawhom. Mela f'dak il-każ rridu ngħidu li Pilatu wettaq jew ma wettaqx inġustizzja magħhom. Ovvja iva wettaq inġustizzja, krudeltà. Imma fil-waqt li l-bniedem qiegħed joffendi lil xulxin, rridu nħarsu wkoll mill-aspett vertikali, ġifieri fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Ġifieri bejn Alla u l-bniedem. F'din l-istess okkażjoni nistgħu nakkużaw li Alla kien inġust magħhom. Pilatu kien, imma Alla kien inġust magħhom illi fil-provvidenza tiegħu ried u ħallihom imutu b'dak il-mod. Li forsi Alla ma kienx fair magħhom. It-tweġiba naturalment hi le żgur. Alla jimxi dejjem bil-ġustizzja, Alla hu ġust dejjem. Isma' l-aħwa, Alla m'għandu l-ebda obbligu lejn il-bniedem midneb. Mhux obbligat lejna. Il-koll kemm aħna ħaqna li mmutu u meta mmutu nkunu qegħdin nieħdu dak li ħaqna skont dnubietna. Għax aħna midinbin il-ħlas ta' dnub u il-mewt. Meta Alla jippermetti l-mewt jew jġib il-mewt ta' bniedem li l-kol kemm aħna midinbin, Alla jkun qed iwettaq ġustizzja. Alla mhux qed inkun unfair magħna. Fil-bidu tajjeb naraw il-perspettiva wiesa tal-Iskrittura, meta Alla ħalaq il-bniedem ħalqu tajjeb. U l-bniedem kien obbligat li jobdih. U Alla wissieħ li jekk ma jobdix dakinhar se jmut. U l-bniedem m'emminx lil Alla, sfida lil Alla, kien diżubbidjenti. U meta Adam u Eva dimbu, Alla seta dak il-ħin stess jeqridhom, joqtolhom u l-istorja tal-umanità kienet tispiċċa hemm. Imma l-oġbu illi flok joqtolhom kif kien ħaqhom lil Adam taħ ħafna u ħafna u ħafna ħafna snin ta' ħajja, ħafna snin, mijiet ta' snin ta' ħajja. Imma mbagħad fl-aħħar Adam miet ukoll. Xiex meta miet Alla għamel inġustizzja miegħu? Le. Adam kien messu miet ħafna qabel. Il-fatt li Alla taħ omor ta' ħajja kienet sempliċiment sforz il-grazzja ta' Alla li wera miegħu. Ġifieri
Ftakru din darba l-bniedem hu midneb, il-bniedem ħaqqu jmut. Tajdi dak tajt għal-Adam, il-Bibja tapplika ħalina l-koll. Għalhekk bħalma daħal id-dnub fid-dinja permezz ta' bniedem wieħed, min? Adam, u l-mewt permezz ta' dnub, mela. Adam dineb, id-dnub ġab il-mewt. U hekk il-mewt għaddiet għal-bnedmin kollha. Peress li kollha dimbu. Dimbu l-ewwel net f'Adam ir-rappreżentant tagħna. Ir-razza umana mill-erq tagħha hija midimba. U nibna miljun elf darba bir-rieda ħilsa tagħna ta' parsi. Aħna l-bnedmin imbagħtu b'delużjoni. Delużjoni hija meta inti taħseb li int xi ħaġa li m'intix. Ftakar meta kont għamet lecture psychiatry, iltqajt ma' wieħed li kien jgħid li hu jaħseb li hu Napoleon. L-umanità tbagħti minn delużjoni. Inħarsu lejn nfusna u ngħidu li aħna nies tajbin u hija nagħmlu xi żball hawn u lem, imma fil-qiegħ ta' qalbna aħna tajbin. L-aħwa dan huwa kontrarju għal dak kollu li tagħlem l-Iskrittura. Bibja tajt ċaru tont, il-bniedem u mid-dineb. Tajli mela għaliex ma mmutux il-koll ħabta u sabta. La darba aħna l-koll midinbin. Għandek raġun, kieku Alla kellu jimxi magħna strettament b'ġustizzja, ebda wieħed minna ma jgħix ġurnata oħra. Is-sorpriża din illi Alla jippermetti u jagħtina l-ħajja u mal-ħajja jagħtina tant barkiet u saħħa fil-ġisem u ikel u xorb x'nixorbu u ferħ u pjaċiri oħra. Dik hija s-sorpriża. Għalkemm midinbin Alla qiegħed jitratta magħna b'dan il-mod tant ħanin. Biskop. U skont Ġesu, ir-raġuni għaliex aħna ma naqgħux u mmutu sobtu, imma nibqgħu ngħixu għal xi żmien fuq din l-art hi biex tkun opportunità jdu li intom ta' indiema. Dik hija r-raġuni għaliex Alla jżommna ħajjin. Biex jagħtina opportunità u nduru lejh. Tissupponu dan u bniedem jargumenta l-Apostlu Pawlu li tiġġudika lil dawk li jipprattikaw ħwejjeġ ħżiena bħal dawn u frattant tagħmilhom int innifsek illi int se tiskappa il-ġudizzju tal-Alla. Min inti teqret meta tara pereżempju l-politiċi li jkunu korrotti, jew meta tara dak il-ħażen, jew dik il-korruzzjoni, jew dak il-qtil, dak aħna kapaċi niġġudikawh. Ħares waħda fil-mera u ara lilek innifsek għax int fl-isfera tiegħek qed tagħmel l-istess tip ta' dnubiet. Jew tiddisprizza il-għana innutaw 3 kliem mill-isbaħ ta' tjubija, it-tolleranza u l-paċenzja tal-Alla. Tinjorhom dawn. Illi Alla qed ikun tajjeb miegħek, tolleranti, qed ikun paċenzjuż miegħek. Billi taf, bla ma taf illi it-tjubija tal-Alla hi maħsuba biex tmexxik lejn l-indiema. Dak hu l-iskop kollu. Alla qed ikun paċenzjuż miegħek, qed ikun ħanin miegħek. U meta ara l-bniedem ta' meta Alla jagħtih u jtih saħħa u jtih ġid u jtih tant ferħ, il-bniedem jinjorah lil Alla. U dak jien dak b'saħħti ġibthom dak jiena ħdimt għalihom le. U ma jirringrazzjax lil Alla. U meta jiġri xi ħaġa ħażina, idur lejn Alla u joffendih u jgħidlu wara l-ansili jew fejn hu Alla. L-aħwa it-tjieba tal-Alla. Alla ma jimxiex magħna bis-sawt mod ġenerali, imma jimxi magħna b'tant ħlewwa bħalma missier jimxi ma' wliedu b'tant paċenzja, b'tant tjieba, b'tant ġentilezza. Hija maħsuba l-indiema biex ma tibqax għaddej u tpreżumi fuq it-tjieba tal-Alla. Petru jgħid l-istess ħaġa, Sid ma jiddewwimx dwar it-twettieq tal-weda tiegħu x'weda hi.
Il-weda li qed jerġa' jiġi u jagħmel ġudizzju mill-ħżiena. Is-sit ma jiddewwimx bħalma xi wħud jikkonsidraw id-dewmien, iżda hu paċenzjuż magħkom. Paċenzjuż magħkom. Billi ma jixtieqx li xi wħud jintilfu, iżda li kulħadd jiġi għal l-intiem. Dik hija l-iskop kollu. Alla qed ikun tajjeb magħna, qed ikun paċenzjuż magħna, qed iħallina ngħixu meta ħaqna mmutu biex jagħti opportunità għall-intiema. Ħansaqsi mistoqsija importanti. Ġesu qal li jekk ma tintmux se tintilfu l-koll bħalhom, imma evidentament dawk li jindmu mhumiex se jintilfu. Hemm il-weda ta' Ġesu li jekk inti tindem inti ma tintilifx. U għaliex dawk li jindmu fuq li ma bażi ma jintilfux? Ara, fl-ignoranza u l-gburija tiegħu, il-bniedem jistaqsi u jisfida lil Alla u jgħidlu għaliex jiġru ħwejjeġ ħżiena lin-nies twajba. Għaliex jiġru ħwejjeġ ħżiena lin-nies twajba, dik hija l-mistoqsija ħażina, l-mistoqsija għandha tkun hekk. Għaliex jiġru tant ħwejjeġ tajba lin-nies ħżiena? U r-risposta llum nafuha mill-Iskrittura biex tmexxina għall-intiema. F'okkażjoni waħda biss l-aħwa. Okkażjoni waħda biss fl-istorja tal-umanità illi Alla ried, anzi ippjana illi ħwejjeġ ħżiena, anzi li l-mewt tiġi fuq bniedem ġust. Dan ġara darba. Meta l-istess kelliem li kien qed jagħtihom dan il-kliem, Ġesu, ftit xhur wara, l-istess Pilatu li kien għamel dak il-massakru fit-Tempju, l-istess Pilatu jikkundannaha l-mewt meta hu stess minn fommu ddikjara darba 2-3 li ma jsib ebda ħtija fih. Dak id-dem ta' Kristu kien innoċenti. F'għajnejn Alla, Kristu kien perfett u Alla ried illi dan il-bniedem ġust isofri u jmut. Riskop. Għax Kristu wkoll bata d-nubiet. Mhux id-nubiet tiegħu. Id-nubiet tagħna. Kristu bata għad-nubiet darba l dejjem. Il-ġust għall-inġusti sabiex iressaqkom lejn Alla. Għaliex dawk illi jindmu ma jintilfux? Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li bagħat l-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih li miet il-ġust għall-inġusti li ħafuq il-kastig tagħhom ma jintilifx. U flok it-telfien Alla jagħtih lotja tal-ħajja ta' għaliex mela dawk li jindmu ma jintilfux? Għaliex Alla juri grazzja magħhom, favur li ma jistħoqilhomx. Għax Kristu miet bit-tpattija għal dubietu. U l-aħħar mistoqsija li rrid nagħmel fuq il-passi ta' Ġesu stess hija applikazzjoni personali. Għaliex ma taħsibx fuqek innifsek? Ġesu mhux interessat xejn illi inefħinna moħħna b'ħafna teoloġija astratta u jkabbar il-gburija fina. Ġesu li mallem iridek li int tibbenefika mill-verità anke jekk hija verità ibsa. Bħali u bħalkom smajna b'ħafna traġedji matul is-snin. Però mistoqsija li trid tajtu għadan. Din it-traġedja li smajt fuqha ħallit impatt fuqi. Il-kol kemm aħna morna ċ-ċimiterju nitfnu eżies tagħna u ħbieb tagħna
U forsi għal moment wieħed ġejna f'sensina. Imma qatt ħsibt bis-serjetà li int ukoll għandek appuntament mal-mewt. Is-sejħa tal-mulejja sempliċi hija sejħa għall-indiema. L-indiema hija bidla. Bidla l-ewwel nett fil-ħsieb. Kif taħsibha fuqek innifsek, kif taħsibha dwar Alla, u allura jekk inbidel ħsieb tiegħek ħadd inbidel ukoll l-imġieba u l-ħajja tiegħek. L-indiema tfisser li tagħti darek għad-dnub u li ddur lejn Alla ħajju veru. U titolbu jaħfillek. Għalli kieku tgħidlu mulej jien midneb ukoll, nammetti. Jien ma ħaqni xejn għajr it-telfin u l-għadab tiegħek. Imma nemmen li jint ħanin mal-midinbin u nemmen għax inti bat l-libnek biex imut bitpattija għadnu biet ta' nies midinbin bħali. Għalhekk jiena rrid nafda ruħi fi bnek Ġesu li miet u qam il-mewt. Naddafni mill-ħtijiet tiegħi u għenni biex il-bqija ta' ħajti ngħixha f'ubbidjenza lejk u f'imħabba lejn kulħadd. Din hija l-indiema. Din hija l-bidla li Kristu qed jiddomanda minnek illum. U l-aħwa hemm ukoll sens ta' urġenza fl-appell ta' Kristu. Fejn taf int jekk inti se tqum għada? M'għandek xi garanzija. L-aħwa illum huwa l-jum tas-salvazzjoni. U tmiem jista' jkun ħafna qreb milli taħseb. Immedjatament wara l-kien qed jgħidha l-kliem Ġesu qal din il-parabola semgħuha. ċertu raġel kellu tina, siġra tat-tin, imħawla fil-vinja tiegħu, vinja hija għalqa ta' dwieli. U ġie jfittex il-frott fuqha kif nagħmel jiena fil-ġnien tagħna nnumur fuq il-tina u nara jkun sib xi żewġ tiniet. U dan hekk ukoll għamel. Imma ma sabx. U qal li l-ħaddiem tal-vinja ara inni niġi 3 snin infittex il-frott f'din it-tina u ma nsibx tagħha mela. Alla saħansitra qed taħli l-art, qed terda t-tira u tieħu s-sustanzju tieħu l-spazju. La biex tagħmel frott, tajjara hu. Imma hu jieġeb dan il-ħaddiem qallu Sinjur, ħallija dis-sena wkoll. Sakemm nażaq madwara u nitfala d-demel u jekk tagħmel il-frott, tant l-aħjar. Imma jekk le, aqtaħħa. Kemm ilu Alla jiġi u jfittex il-frott ta' ġustizzja ta' mħabba ta' qdusija u ma sabx. U fejn taf jekk din hix l-aħħar sena li Alla qed jagħtik l-aħħar opportunità biex inti tindem u mal-indiema tipproduċi l-frott tal-indiema. Din taf tkun l-aħħar opportunità tiegħek. Titlifix. Ħalli l-kliem ta' Ġesu Kristu jidwi f'moħħok u f'qalbek u titilqux. Jekk ma tindmux, tintilfu bħalhom il-kol. Kelma ta' applikazzjoni għalina illi jindimna ġenwinament u li qed ingawdu ngħixu ħajja ġdida, ħajja li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tipproduċi l-frott ta' mħabba, ferħ u slim, ta' paċenzja, benevolenza, ġenerożità, ta' fedeltà, ħlewwa u rażna, autokontroll li kapaċi ngħidu le lid-dnub u ngħidu iva lit-tajjeb. Se nieħdu magħna minn din is-silta tal-Evanġelju, tapplika lina wkoll. Ħuti oħti tinsa qatt minn inti. Fik innifsek inti midnek. Fik innifsek inħaqqek it-telfin. U l-fatt li Alla tak id-don tal-fidi, id-don tal-indiema biex iddur lejh u tikseb is-salvazzjoni hija moti għalilek b'xejn. Inti illum għandek il-ħajja u t-tama tal-ħajja ta' dejjem u qed tgħix u qed tgawdi l-ħajja biss għal bono
grazzja tal-Alla. Huwa l-ebda raġuni oħra. Huwa bi grazzja li aħna ninsabu waqfi, jgħid l-Apostlu Pawlu. Għalhekk kemm huwa mhux floku it-tgergir u t-maqmiq fuq fom minn nisrani għall-irritazzjonijiet żgħar tal-ħajja. Ftakar kemm ħaqek għar minn hekk u li Alla minflok qed jagħtik tant u tant affarijiet tajbin. Minflok it-tgergir aħwa mesna ngħixu ħajja ta' gratitudni lejn Alla illi wera u qiegħed jurina tant u tant tieba u ħlewwa u ġenerosità. Nagħlaq bil-kliem tas-salmista meta jgħid li Alla ma trattax magħna skont nubietna u ma rrikompensanix skont l-inikwitajiet tagħna. Għax daqskemm ismewiet huma għoljin fuq l-art, hekk hi kbira l-imħabba fidila tiegħu lejn dawk li jibżgħu minnu. Amen.